L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem u l-GRTU jikkummentaw dwar l-effett negattiv tal-kriżi politika tal-Gvern fuq il-negozju. Il-President tal-GRTU Pawlu Abela jgħid li l-ħsara l-instabilità qed tagħmel lin-negozji hija inkwetanti. Bli qed jiġri, sfortunatament, in-negozji qed imorru lura. U l-inċertezza nerġa' ninsisti l-inċertezza ma tagħmel ġid lil ħadd. Allura nappella li s-sitwazzjoni tiġi riżolta kemm jista' jkun malajr. Iżid li l-intrapriżi diġà ħabtu wiċċhom ma' biżżejjed problemi u diġà assorbew biżżejjed piżijiet. Pawlu Abela qal li ma jridx jidħol fil-mertu ta' x'għandu jiġri iżda qal li diskussjonijiet interminabbli fil-Parlament żgur mhumiex ser jgħinu. L-istess sentiment mid-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia jgħid li l-kriżi ta' instabilità hija saħansitra ħafna aktar inkwetanti mid-downgrade ta' Standard & Poor's. Il-priorità tkun li ikollna stabilità fis-sistema politika tagħna wkoll. Għaliex dik tista' twassal imbagħad għal slowdown fl-ekonomija, u għalhekk naħsbu li importanti ħafna li dis-sitwazzjoni tiġi indirizzata kemm jista' jkun malajr. Qal li meta għandek sitwazzjoni fejn ħadd ma jaf jekk il-kampanja elettorali bdietx jew le, fiex waslet jew meta ser tispiċċa, tinħoloq aktar inċertezza. Id-Direttur Ġenerali Joe Farrugia jisħaq li jekk il-Gvern ma jsolvix din il-kriżi b'mod urġenti, il-pajjiż qed jissogra serjament li l-credit rating tal-ekonomija jerġa' jitnaqqas u din id-darba żgur ma nkunux nistgħu nwaħħlu fil-kriżi tal-ewro.